Il-kampanja ta' tfih ta' Tajn gideb u allegazzjonijiet kattivi mill-fazzjoni estremista li tmexxi lil Bernard Grech minn imnieru kull ma jmur toħloq aktar inkwiet fih dan il-Partit Nazzjonalista. Wara l-gideb minn Jason Azzoppardi, l-eks ministru ta' żmien Gonzi Pien u l-avukat tal-Aqda Repubblika, fil-konfront tas-segretarju tal-Kabinett Raim Spanjol, id-deputat Carmelo Abela u l-Ministru Owen Bonnici, One News informat li l-fattur Jason Azzoppardi tikompli joħloq ħafna ansjetà u ġlied fil-qalba tal-partit. Esponenti viċin l-eks kap nazzjonalista Aidin Indelija kif ukoll oħrajn qrib deputati bħalma huma Mario De Marco u Carmi Fsud Bonnici qegħdin jinsistu li din il-kampanja ta' gideb dura u allegazzjonijiet minn nies bħal Jason Azzoppardi bil-barka tal-perċimes tal-fazzjoni estremista Carola Aquilina se terġa' ddaħħal il-PN ġol-ħajt. Dwar dan l-istil ta' politika negattiva kien anke tkellem pubblikament id-deputat nazzjonalista Carmi Fsud Bonnici fejn qal li jekk il-PM mhux se jibdel id-diska se jibqa' fejn hu, jiġifieri fl-oppożizzjoni. Il-Partit Nazzjonalista diġà kellu ċans jidħol fil-gvern, imma qabad triq illi fiha daħal ġosqaq. Jirriżulta li Bernard Grech bla saħħa quddiem nies bħala Azzoppardi u Aquilina hemm deputati u nies oħra li qegħdin jgħidulu li l-PN speċjalment fl-aħħar xahar reġa' qatt l-istess kantalina ta' żmien Simon Busuttil. Meta dan iż-żmien il-partit kien minn filgħodu sa fil-għaxija inkollu jagħmel allegazzjonijiet bl-aktar mod negattiv dwar membri tal-Gvern Laburista. Iż-żmien wara li dik il-kampanja negattiva daħlet li Simon Busuttil u l-PM fil-ħajt. Għax ġi li tidħol għanti nies jgħidulek imma xaħdar, għalfejn qed titkellmu b'dil-ħadura. Għaliex qed titkellmu b'mod illi intom tattakkaw in-nies personali da għamlu l-argumentu daqshekk. Hekk kienu jgħidulek in-nies. Allura il-Partit Nazzjonalista kien qed jiġi perċepit diġà hemm barra bħala forza, mhux tar-raġuni ma forza reazzjonarja. Meta tasal hemm da huwa totalment żbaljat. Grech issa qed jiġi mwiddeb li se jiġrilu l-istess. Madankollu One News informat li Bernard Grech tant m'għandu ebda saħħa biex jikkontrarja lil Jason Azzoppardi u lil Carola Aquilina li sempliċiment jagħti ħarsa ta' xi ħadd mitluf lil kull min jipprova jiftaħlu għajnejh, imbagħad juri li hu għalih u jinfexxi s-supervja. Fotokopja eżatta ta' Simon Busuttil iddeskrivew is-sitwazzjoni l-istrateġija politika li miexi biha l-PM bħalissa, persuni viċin deputati mhux meqjusin ta' ġewwa mal-establishment bħalma huma Carmi Fsud Bonnici, Aidin Indelija u Mario De Marco. Żgur mhux forsi, jekk il-kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista terġa' ssir bħal qabel, ikun hemm l-istess riżultat. Il-kampanja trid tinbidel kompletament. L-approach irid ikun xi jridu nies u ejja missu ma' nies verament. Ġifieri mhux x'niddeċidu aħna, lanqas x'jiddeċidu l-organizzazzjonijiet.